Il-middle class pajjiżna kibret u s-saħħet u l-prioritajiet tan-nies saru l-ħin ta' kwalità mal-familji, livell ta' servizz tal-edukazzjoni, is-saħħa pubblika u ambjent aħjar. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela meta kien qed jindirizza il-Konferenza Nazzjonali l-Istat tan-Nazzjon organizzata mill-Uffiċċju għall-President. Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-messaġġ li wassal il-poplu bir-riżultat tal-aħħar elezzjonijiet fejn filwaqt li jaraf u japprezza l-mixja ekonomika ta' pajjiżna fl-aħħar snin għadda messaġġ li tkabbir ekonomiku mingħajr konsiderazzjoni b'saħħitha biżżejjed lejn prijoritajiet oħra mhux biżżejjed. Il-Prim Ministru Abela qal li l-poplu qed jistenna pass aktar maġġel biex iwettaq il-prijoritajiet. Dr. Abela sostna li pajjiżna irid jimxi minn kunċett ta' tkabbir tal-ekonomija għal wieħed ta' tisjieħ tal-ekonomija kemm fit-titjib tal-karriri u kemm għadħul tal-familji Maltin u Għawġin. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li quddiem sfidi ġodda pajjiżna se jibqa' jaħdem għal ġid tal-poplu f'setturi bħal dak finanzjarju u anke r-riċerka u l-innovazzjoni. Feluq id-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna li l-ekonomija hija għodda importanti biex is-soċjetà tgħix bl-aħjar mod possibbli.